It-tqejt ta' cables ġodda tal-elettriku f'Ħalqormi huwa parti mill-proġett ta' ċentru ta' distribuzzjoni ġdid tal-elettriku li qed isir fis-Siġġiewi. Uffiċjali tal-Enel Malta spjegaw lill-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli u liċ-Chairman Eżekuttiv tal-kumpanija Ryan Fava li la darba jitlesta dan iċ-ċentru se jitjieb is-servizz tal-elettriku għar-residenti tas-Siġġiewi, Ħażebbuġ, Ħalqormi, l-Imqabba u l-Qrendi. F'dan il-proġett partikolari qegħdin nitkellmu dwar medda ta' 70 kilometru ta' cables li għandhom jaqdu diversi lokalitajiet biex imbagħad jidħlu fiċ-ċentru ta' distribuzzjoni ġdid li għaddej xogħol fuqu fis-Siġġiewi. B'dan il-mod qed inkomplu naħdmu biex naraw li jkollna sistema tal-elettriku aktar reżiljenti fil-lokalitajiet kollha f'pajjiżna għaliex irridu naċċertaw ruħna li nwasslu supply tajba tal-elettriku lill-konsumaturi kollha tagħna. Il-Chairman tal-Enel Malta spjega li t-qattieħ ta' dawn it-trinek jitteservi wkoll biex jinbidlu cables oħrajn. Matul din ir-rotta wkoll mhux biss qed ngħaddu cables ta' 33 kV, imma jingħaddew cables tal-medium voltage tal-11 kV u qed inbidlu cables ukoll dawk il-cables li għandhom bżonn jinbidlu sabiex inkunu nistgħu nissupplixxu wkoll numru ta' substations oħra sabiex il-distribuzzjoni ta' pajjiżna inkomplu ntejbuha tkun ħafna aħjar. Il-proġett konness maċ-ċentru ta' distribuzzjoni ġdid fis-Siġġiewi qiegħed isir b'investiment ta' 20 miljun euro li huwa ffinanzjat kollu mill-Unjoni Ewropea. Bħalissa l-Enel Malta qed tibni ċentru ieħor ta' distribuzzjoni fin-Naxxar, qed tirriġenera ċ-ċentru ta' distribuzzjoni fl-Imsida u għaddej ix-xogħol biex tikber il-kapaċità taċ-ċentru ta' distribuzzjoni f'St Andrews.